Malta qed tkompli tirreġistra titjib konsiderevoli fl-immaniġġjar u s-separazzjoni tal-iskart, skont dejta uffiċjali li tikkonferma tnaqqis sostanzjali fl-iskart imħallat u żieda fir-riċiklaġġ u fl-iskart organiku. Dan tħabbar tnejn filgħodu mill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli f'konferenza tal-aħbarijiet fil-kumpless Eco Hive fil-limiti tan-Naxxar, flimkien mal-Kap Eżekuttiv tal-Waste Serve Richard Bilocca. Skont iċ-ċifri ppreżentati, l-impenn tal-pubbliku wassal għal tnaqqis ta' aktar minn 30% fl-iskart imħallat, li minn 141 miljun kilo fl-aħħar snin niżel għal 95.5 miljun kilo. Fl-istess waqt, l-iskart riċiklabbli inkluż dak miġbur permezz tal-boros griżi u ħodor kif ukoll il-ħġieġ kompla juri riżultati pożittivi anke fid-dawl tal-impatt tal-iskemi privati bħall-iskema ta' rifużjoni tal-kontenituri tax-xorb tal-BCRS li wkoll qed tirreġistra livelli għoljin ta' parteċipazzjoni. Is-separazzjoni tal-iskart organiku fl-2025 ukoll laħqet livell rekord ta' 30 miljun kilogramma fi żjed għarfien involviment mill-pubbliku. Progress notevoli ġie rreġistrat ukoll fis-settur kummerċjali, b'mod partikolari wara l-introduzzjoni tal-ħlasijiet tar-rimi ta' skart kummerċjali. Fl-istess perjodu, l-iskart imħallat mis-settur kummerċjali naqas b'1.1% bejn l-2024 u l-2025 u bħalissa jinsab madwar 44 miljun kilogramma. Din it-tendenza mistennija tkompli hekk kif il-miżuri introdotti jkomplu jinċentivaw prattiċi aktar sostenibbli. Il-Ministru Dalli qalet li Malta rnexxielha tiffranka mal-412 miljun kilo ta' skart mill-miżbliet permezz ta' żieda fl-iskart organiku u fir-riċiklaġġ. Pala gvern irridu li ma nibqgħux inkabru l-miżbliet f'dan il-pajjiż. Ma rridx li nibqgħu f'sitwazzjoni fejn ikollna nieħdu l-għelieqi biex inkabru l-miżbliet. Dik hija xi ħaġa li għamilta ċara from day one anki mal-management tal-Waste Serve li jaqblu ma' din il-direzzjoni politika u allura permezz aktar investimenti, permezz aktar inizjattivi, permezz aktar miżuri ser naraw li dawk ir-riżultati nkomplu ntejbuhom u naċċertaw ruħna li l-miżbla tagħna ma tkomplix tikber f'dan il-pajjiż. Il-Kap Eżekuttiv tal-Waste Serve qal li l-investimenti li saru fl-infrastruttura u fir-riżorsi umani qed jagħtu l-frott. Dak l-isforz tan-nies qed jiddawwar fi frott biex bekk ta' kull sena qegħdin jinkisru ir-records ta' snin ta' qabel fejn qabel skart li kienet jispiċċa fil-miżbla joħloq problemi għal 20 ta' snin, illum dan qed jiddawwar f'riżorsi kemm f'enerġija elettrika rinnovabbli u anke f'materjali oħra. Dan kollu waqt li l-iskart organiku kollu miġbur mid-djar u negozji ġie konvertit fi 8.5 gigawatt hours ta' elettriku, biżejjed biex jipprovdi l-enerġija ta' madwar 1200 dar għal sena, kif ukoll f'kompost ta' kwalità għolja għas-settur agrikolu.